Ex impjegata ta' identità Maria Rita Spiteri u negozjant tal-karozzi Bernard Attard tresqu l-qorti akkużati fost oħrajn b'ħasil ta' flus, frodi, tixħim, traffikar tal-bnedmin u falsifikazzjoni ta' dokumenti ta' identità. Spiteri li tgħix is-Siġġiewi u Attard li jgħix ħażebbuġ u jiġbu mhux ħatja. Fil-qorti l-Pulizija xedu li dawn l-allegat reati seħħu bejn Ottubru tal-2019 u Marzu tal-2023. Il-prosekuzzjoni xedet li lejn l-aħħar ta' sena 2023 il-Pulizija bdiet tinvestiga persuni minn pajjiżi terzi illi kienu kisbu dokument ta' residenza bi frodi. Sa issa tresqu l-qorti 5 persuni barranin illi kollha kemm huma qalu li Spiteri u Attard kienu inhuhom jiksbu permessi ta' residenza b'mod qarriqi. L-akkużati ġew arrestati f'nofs Lulju li għadda u nataw il-libertà proviżorja sakemm tresqu l-qorti. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest tal-akkużati. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata ż-żewġ talbiet minħabba li fost oħrajn hemm il-biża' ta' intralġ ta' provi għaliex għadhom ridu jiġdu l-persuni barranin li kisbu permessi ta' residenza b'mod fraudulenti. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joseph Gatt qalet li f'dan l-istadju għadu wisq bikri biex l-imputati jinħelsu mill-arrest u argumentat li r-reati li huma akkużati bihom huma serji. Għalhekk ċaħat il-ħelsien mill-arrest tal-akkużati u baqgħu miżmuma arrestati l-ħabs. Il-qorti laqgħet ukoll it-talba tal-prosekuzzjoni sabiex jiġu friżati l-assi kollha taż-żewġ akkużati.